Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Imbagħad is-saltna ta' smiwiet inxebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu il-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwa l-maġi u għalhekk il-kol ħadu min-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjat ara l-arus ħorġu l-qawħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu l-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed l-għalina u lanqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u jixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bib ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu Sinjur, Sinjur iftħilna. Iżda weġibhom u qal tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Issru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. F'din il-parabola eżistija li Ġesu qiegħed jagħtina hekk li aħna nafuha komunament il-parabola tal-5 boloħ u 5 għaqlin. Hekk hemm xi dettalji possibbli neħtlu f'kollox nixtieq nenfasizza u niggustaw kemm importanti ħafna li quddiem il-kelma tal-Alla aħna mhux dejjem iridu nitalmu xi ħaġa, imma rridu anke xi drabi niggustaw il-kelma hekk nomoduha u nieħdu pjaċir biha. Din George Preka hekk darba minnhom uża l-espressjoni jiena nitpaxxa bil-Vanġelu. Il-kelma tal-Alla hemmhekk anke biex nitpaxxew biha. Waħda mill-affarijiet li llum nistgħu nitpaxxew hija il-figura sabiħa ta' Ġesu bħala il-arus. Eżisti aħna fil-Vanġelu għandna figuri differenti ta' Kristu, Ġesu li juri lilu nnifsu b'modi differenti. Għandna l-Ġesu li juri nnifsu bħala raj, Ġesu juri nnifsu bħala bidwi li joħroġ jiżra s-serrija. Għandna l-Ġesu anke f'parabola oħra juri nnifsu bħala mara li qed tfittex id-drakma l-munita li tkun tilfet. Għandna diversi, għandna Ġesu li jqabbelu l-nifsu ma' Dilja, Ġesu li jgħidilna li hu l-ħobs tal-ħajja, Ġesu li jurina li huwa bħal triq, eżisti Ġesu li huwa bieb. Għandna diversi dawn il-figuri li juruna dejjem aspetti differenti minn Kristu. Imma llum meta Ġesu qed iqabbel l-nifsu mal-arus, qed jgħidilna xi ħaġa profonda immens. Hija tradizzjoni sħiħa fil-kelma tal-Alla, ġifieri nsibu fl-Antik Testament, u speċjali fil-profeti, hekk partikolari Osea ma mhux biss, il-figura ta' Alla li huwa jiżżewweġ l-Iżrael, li huwa il-maħbub ta' Iżrael u Iżrael hija l-maħbuba tiegħu. Fit-Testament il-ġdid allura fil-persuna ta' Ġesu Iżrael il-ġdid hija l-Knisja. Li dan nibqgħu narawh fil-festa tat-tieġ tal-ħaruf li nsibu anke fl-Apokalisti, dan kemm ngħidilkom li hija tema rikorrenti. Issa meta aħna għandna din iġbija qudiemna Ġesu bħala arus, x'qed jgħidilna dwar dir-relazzjoni li Alla rid ikollu magħna, dwar ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Meta qed jgħidilna li Ġesu hu l-arus tagħna, eżistijej, allura tfisser ħafna illi qed ikellimna minn imħabba. Illi dak li jmur fil-qalba fiċ-ċentru tar-relazzjoni tagħna ma' Ġesu hija l-imħabba. U meta qed jgħidilna ma l-imħabba ta' arus, hija imħabba biex ngħidu hekk passjonali, hija mħabba fejn Alla lilna jixtieqna mill-fond ta' qalbu. Mhix sempliċement Alla għandu għalina mħabba ta' missier, eżistijej. Imma f'dan mument qed jurina Alla għandu għalina mħabba ta' maħbubin. Ġifieri intom il-koll għamiltu esperjenza ta' mħabba ġuvni tfajla fil-ħajja tagħkom, meta inti tħobb u tixtieq dik il-persuna, tixtieq taqsam ħajtek, tixtieq tagħtiha lilek innifsek, tixtieq illi ma tgħix mingħajrha għandek ċerta vojt fil-ħajja tiegħek. Mingħajrha inti ma tistax issib il-milja
tal-imħabba sħiħa fil-ħajja. Ġifri, inti tixtieq tingħata, tixtieq tagħmel is-sagrifiċċji għall-persuna li inti tħobb, din il-imħabba. Issa meta tgħidilna l-arus qed ikellimna f'daw it-termini, isma' jiena irridkom għandi bżonnkom, irridkom, intom tiegħi, jiena tagħkom, irrid nagħti ħajti għalikom. Hekk din is-sens ta' intimità. Ġesu irid ikun intimu magħna meta qed tgħidilna jiena l-arus tal-Knisja. Kemm hija figura sabiħa. U din l-intimità Ġesu l-arus tal-Knisja, il-Knisja Ortodossa għandha ikona fejn Kristu huwa marbut fil-mument tal-passjoni, ma hemmhekk huwa l-arus tal-Knisja. Eżisti, qiegħed jintrabat aktar milli mal-kolonna illi hemmhekk jiġi flagellat, qiegħed jintrabat għal dejjem mal-Knisja. Ġesu marbut huwa l-arus li jintrabat mal-Knisja tiegħu għal dejjem. U l-Knisja tiegħu fil-konkret hija int. Ġesu li jrid jintrabat ma' ruħek. U din l-arusija neħtlu għaliha eżistijej fil-mamudija, fil-mixja tal-ħajja tagħna. Ekk naraw ftit aħna issa min-naħa tagħna, jekk aħna inmuġbux għal din l-imħabba ta' arusija, jekk ir-relazzjoni tagħna mal-mulej hix waħda birda, jekk ir-relazzjoni waħda ma' Ġesu hix waħda fejn aħna sempliċiment fejn ħabat fejn laqat, jekk stajt tlabt, jekk ma stajtx ma tlabx u ma ġara xejn. Imma inti meta tħobb il xi ħadd hekk fejn ħabat fejn laqat, jekk illum m'għandi ċans għalik, jekk illum m'għandix ċans għalik, isu ma ġara xejn. Tant qaddisin eżisti jiskoprow verament fil-profondità di relazzjoni tagħhom mal-mulej f'daw it-termini hekk ta' intimità ta' mħabba. Ekk jallanka dal-Vanġilu jiena neħtlu f'dir-realtà. Issa dal-Vanġilu Ġesu qed jagħtina il-figura tiegħu ta' arus f'kuntest partikolari. Fil-kuntest li ħejjina għat-tieni miġja tal-mulej. Ġifieri hawnhekk l-arajjes hija l-Knisja, Ġesu illi huwa l-arus li ġej għax Ġesu tela s-sema wara l-passjoni l-mewt tal-qawm tiegħu ma qalilna li se jerġa' jiġi. Allura l-Knisja qed tistenna l-Ġesu jerġa' jiġi. Dan il-Vanġelu fil-fatti aħna naqraw iktar ma toqrob il-festa ta' Kristu Re. Iktar ma toqrob biex ngħidu hekk it-tmiem tas-sena liturġika tal-Knisja qabel ma nibdew l-Avvent u nagħtu bidu għal sena ġdida. U proprju lejn it-tmiem tas-sena liturġika aħna nieħdlu f'dan l-ispirtu tal-Knisja li qed tistenna il-arus jiġi lura. U dina forsi hija kundizzjoni tal-Knisja li aħna konxi tagħha. Aħna bħala Knisja profondament x'qegħdin nagħmlu? Aħna qed nistennew il-Ġesu jiġi lura. Imbagħad nagħmlu t-tieni mistoqsija, kif nistennew il-Ġesu jiġi lura? U hemmhekk hemm il-ħajja kollha tal-Knisja, fit-talb, fil-karità, fl-evanġelizzazzjoni, fil-predikazzjoni, fis-sagramenti, fl-istat ta' żwieġ, fl-istat ta' saċerdozju, fil-missjoni, fil-ħajja konsakrata, bissejħa differenti li għamlilna. Imma dawn huma kollha l-modi kif aħna qed nistennew il-Ġesu jiġi. Aħna xi drabi eżistijej dil-kundizzjoni li aħna l-insara qegħdin fi stennija attiva, mhux stennija passiva għaliex kellna nsara fil-bidu ta' Knisja li qalu isma' l-mulej ħajġi minn xa fejn naħdmu ma nagħmlu xejn nistennew jiġi. Ma l-mulej ma rridniex nistennew jiġi bidejna fuq żaqna. Irridna nistennew jiġi mu speċjali fit-talb. Għalhekk aħna fil-liturġija tal-Knisja, fil-Qudiesa, dejjem, f'kull Qudiesa, wara l-konsagrazzjoni ngħidu nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ hawn minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Aħna qegħdin nistennew il-mulej jerġa' jiġi. Din hija weda li għallam lilna. Ħafna minna l-insara din insejnija. Jew jekk nafuha, però we don't live out of it, ma nixux in this awareness. Eżisti li aħna dak li qegħdin nagħmlu, qegħdin nistennew il-mulej jiġi. Allura infatti, kif kelli nistaqsikom, kemm minnkom għandkom ħerqa biex Ġesu jerġa' jiġi? Kemm hemm din il-ħerqa, din l-imħabba lill-Knisja li jiena wint l-arus ta' Kristu tittara l-arus tagħha. L-Apokalissi għalaq b'talba Maranatha ejja mulej Ġesu, imma Maranatha hija t-talba tiegħek. Hemm din il-ħerqa fil-qalb tagħna ejja mulej Ġesu irriduk ejja. Aħna nitolbu ħattiġi s-saltna tiegħek mulej. Eżistijaj.
Ekk allura hija dil-kundizzjoni li aħna qed nistennew b'din il-ħerqa, qed nistennew b'din l-imħabba, qed nistennew b'dan iż-żejt. Eżisti, iż-żejt għandrabu anka simbolu tal-Ispirtu Santu, għaliex Ġesu meta qabel ma tela s-sema wedna l-Ispirtu Santu li ġi fuqna f'Pentekoste, ġi fuqna fil-Mamudija, ġi fuqna fil-Grizma tal-Isqof, ġi fuqna fl-ordinazzjoni presbiterali tagħna aħna s-saċerdoti eżisti. Però ġi fuqna fil-żwieġ. Aħna l-insara l-midluka bl-Ispirtu Santu, the anointed ones. U allura aħna qegħdin nistennew il-mulej jiġi lura bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bil-ħerqa tal-Ispirtu, bil-qawwa, bl-azzjoni, bil-karizmi, bil-frott tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu illi fl-Apokalissi jgħid l-Ispirtu u l-arusa jgħidu ejja mulej Ġesu Maranatà. L-Ispirtu u l-Knisja, mhux il-Knisja waħedajja, l-Knisja fl-Ispirtu Santu li qed tistenna b'dan iż-żejt eżisti. Ma noqgħdu attenti li aħna nibqgħu fl-Ispirtu ġdan iż-żejt jista' nitilfuh kif ġralhom dawħut minnhom. Inti ma tistax tidħol fil-preżenza ta' Ġesu fl-eternità, tingħaqad f'din l-għaqda sħiħa ma' Kristu mingħajr l-Ispirtu Santu. Eżisti. L-aħħar dettall li nixtieqna jekk nirrifletti fuq huwa li f'nofs ta' lejl jinstema' leħen jgħid ara l-arus u ħorġu l-qawħ. Tant drabi din l-istennija tagħna l-mulej anke fil-ħajja personali tagħna u fil-ħajja tal-Knisja hija f'lejl. Eżisti. F'lejl ta' persekuzzjoni, f'lejl ta' kriżijiet, f'lejl fejn naraw in-nies jiħċedu l-Kristu, jabbandinaw il-mulej Ġesu. F'lejl meta naraw soċjetà titrasforma ruħha b'tali mod li Alla ma jeżistix aktar għaliha bħal mija l-Ewropa. Eżisti f'tant postijiet tant drabi u anke f'pajjiżna stess li qed jitbiet ħafna minn Alla. Eżisti huwa lejl. Il-lejl meta hekk il-mulej anke donna ma nħossuhx aktar, donna ma narawx aktar. U f'dan il-lejl li aħna rridu nitalmu nistennew ukoll l-arus jiġi u mhux norqdu, mhux nitilqu. Però anka jekk fil-lejl nkunu aljenati, fil-Knisja hemm min se jkollu karizma, vokazzjoni sejħa minn Alla li jgħajjad bil-lejl. Li bil-lejl qajjem il-kulħadd u jgħid ara l-arus u ħorġu l-qawħ. Uħud minna l-mulej se jagħtihom din is-sejħa. Minn żmien għal ieħor li meta ngħaddu mill-lejl fil-ħajja personali, żwieġ, familja, komunità, dioċesi, Knisja, għajjem il-profeti tiegħu jgħidulna ara ġej Ġesu, iftħu għajnejkom, tibqgħux fir-raqda tagħkom, qumu min-nasa ħajjiddi d-dawl Kristu il-mulej. Kif jagħmel is-saċerdoti u djaknu f'Sibtilajt meta jidħol fil-blandun fil-lejl tal-għajt fil-Knisja midlama u jgħid id-dawl ta' Kristu u dak id-dlam jiġi miksur b'dan id-dawl li hu Kristu l-mulej. Kemm għandna bżonn aħna li fil-lejl nibqgħu nisimgħu il-karba ta' min jgħidilna ara l-arus, għaliex fil-lejl aħna kapaċi ninalqu fina nfusna, nibku xortina, nitħassru lil nfusna, ma għandna bżonn min ħajjitna jerġa' jorjenta lejn Ġesu, jerġa' jfakkarna fi Kristu. Jalla sistejn il-Vanġelu dil-kelma ta' Alla verament iddaħħalna f'dil-imħabba li Ġesu għandu għalina u li aħna għandu jkun għalih bħala maħbubin ta' xulxin. Jalla niskopru dan iż-żejt tal-Ispirtu Santu li jrid jani mal-ħajja kollha tagħna u jalla fil-lejl li aħna rridu nistennew il-mulej jiġi lura, aħna ma norqdux, ma nosux, imma nevanġelizzaw, inkunu ħerqana, attenti u jalla ikonna persuni illi anka jekk norqdu ifakruna fil-lejl tagħna li Ġesu ġej u mpoġġu ħarsitna fuqu. Amen. Alleluja.